Wara l-Valletta Summit li sar iktar kmieni dan ix-xahar f'pajjiżna, il-mexxejja Ewropej qed jiltaqgħu fi Brussell mal-Gvern Tork f'summit ieħor biex jindirizzaw l-immigrazzjoni. Dan is-summit bħal dak ta' qablu f'Malta huwa kruċjali hekk kif l-Unjoni Ewropea tiltaqa' mal-pajjiżi minn fejn il-problema tal-immigrazzjoni qed toriġina. Huwa mistenni li permezz tal-Prim Ministru Tork Ahmed Davutoglu, it-Turkija titlob għajnuna finanzjarja u tneħħija tal-viża biex ċittadini Torok ikunu jistgħu jivvjaġġaw lejn l-Ewropa. Dan b'kundizzjoni li t-Turkija żomm u tikkontrolla l-influss ta' migranti li tilqu mit-Turkija lejn l-Ewropa. Kemm il-darba jintlaħaq ftehim mat-Turkija, huwa mistenni li l-Unjoni Ewropea tilħaq wieħed mill-obġettivi tagħha, jiġifieri li tinnewtralizza l-ammont massiġġ ta' migranti li qed jidħlu fl-Ewropa. Huwa stmat li din is-sena kważi 900,000 immigrant wettqu l-vjaġġ tagħhom lejn l-Ewropa, beluf minnhom huma Sirjani li qed jaħarbu mill-konflitt imdemmi li ħonoq lil pajjiżhom. Ħafna minn dawn l-immigranti qed joqogħdu temporanjament fit-Turkija, il-pajjiż li għandu fruntiera mas-Sirja, qabel ma mbagħad jibdew vjaġġ riskjuż lejn l-Ewropa.